Franco De Bono jibqa' jinsisti li l-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern għandha tkun diskussa qabel il-vot tal-budget. Il-Prim Ministru kien jaf se jkun l-eżitu tal-mozzjoni. Iżid li l-Prim Ministru iżda jrid jipproteġġi lil Karm Ifsud Bonnici. Ġifier il-Prim Ministru biex jibqa' jipproteġġi lil Karm, tajjeb biex jibqa' jipproteġġi l-Karm, tefa' del-manibil isasur. Biex jibqa' dan l-iskop kollu, ma nafx fimx. L-iskop kollu huwa dan. Biex jibqa' jipproteġġi Ministru mill-performance bir-rispett kollu. Lorenz Gonzi sostni Franco De Bono mhuwiex ogħla mill-Parlament. Issa inti tlab ta' riżenja għattini darba tlab ta' riżenja tal-Prim Ministru. Għaliex, għax dak mhux mod kif Prim Ministru jisma' Parlament. Bir-rispett kollu. Il-Prim Ministru mhuwiex ogħla mill-Parlament. Saħaq li hu mhuwiex waħdu li mhux kuntent bis-sitwazzjoni preżenti. Nista' ngħidlek li hemm min qatt jagħmel pressure interna, daqskemm qed nagħmel jien esterna, deputat. Nista' naċċertak li hemm min qed jagħmel pressure internament, daqskemm qed nagħmel jien esternament. Pressure fuq il-Prim Ministru. Fuq il-Prim Ministru. Iva, għax mhux kuntent bis-sitwazzjoni. Franco De Bono temm jgħid li lest jagħmel dak kollu li hemm bżonn biex jara li fil-pajjiż iseħħu l-bidliet meħtieġa. Sa fejn lest biex tmur inti biex tara dak ir-riformi jseħħu. Ħammur il-bot ħafna. Ma sa fejn ħafna. Kemm hemm bżonn semmu. Kemm hemm ġew. Kemm hemm bżonn semmu.